Parteċipanta oħra, Miss Josette Chappell, l-ewwel nistaqt ngħidlek prosit, Josette, għax inti oħra minn dawk ħafna li walaħħu il-goals li setjajna. Josette, l-appell tiegħek lil min qed jara l-video. Ikollu tgħidlhom inti għalfejn bdejt, għalfejn qed tisma' jien għandi bżonn illi nibdel. L-ewwel qed xi xtaqt li nibdel u għalfejn ħassejt bżonn. Mela, konti li ftit snin mhux ħażin dejjem inżid. U wasalt punt f'ħajti fejn għad nisma' daqshekk biex qed inħossni tajba, niġi biex inbiddel ma mhux approċċa biex ma nħossnix tajba. F'saħħti bdejt inħossni mmur lura, kollu kien ġani, naqta' nifsi, jiġifieri awtomatikament xi ħaġa rid nagħmel. Jiġifieri u kienet deċiżjoni li kienet ilha in the back of my mind li rrid nagħmel xi ħaġa. Imma sakemm ħadd id-deċiżjoni vera irrid nagħmel xi ħaġa, dan naqra ġieli sakemm fl-aħħar x'kien dak il-punt, il-limit? Mela, l-ewwel ħaġa saħħti iktar. Dejt inħoss il-joints kollha jiġġawni, bil-lejl ma nistax noqgħod sew, għajjiena, jien kollu għajjiena. Dejt inħossni li jisni isma' jekk mhux nagħmel xi ħaġa jiena ħanispiċċa nilmad. Taf kif? Ovvjament, l-ikel ma kienx qed jirriju għax bejn struggle, jiġifieri kont naf li mhux qed nagħmel tajjeb, imma fl-istess ħin jisni drajt fir-rutina li kollha, allura jisni dejjem ngħid isma' irrid xi ħaġa tidissir, provajt kemm il-darba waħdi, jiġifieri kemm il-darba ngħid isma' ħanibda d-dieta Monday ħanibda d-dieta. Jasal Monday forsi mbagħad nerġa' nibda r-rutina. Kien għalhekk li fittix fil-programm bħal dan jisu forsi għax kien ambjent tal-grupp jew kien hemm xi raġunijiet differenti, Joseph? Eżatt, imbagħad l-istess darba minnhom kont dan il-browser fuq Facebook u rajt il-post waħda mill-parteċipanti tiegħek u qed mela l-għadi għamlet ħajli kapaċi nagħmilha. U ġieli l-kuraġġ isma' nibgħat messaġġ u rispondejt li ġifieri allura ma tajniex ċans nerġa' mmur lura mid-deċiżjoni li ħadd u ovvjament bdejt. Tajjeb ħafna. Once li bdejt, kollu tirrakkunta naqra, x'bdejt fost differenti, x'kont qed tħobb biex tagħmel, x'għoġbok, għalmin m'għandux idea ta' x'nagħmlu. Għall-bidu qabel ġejt għall-bidu bdiet ħafna tal-ixina qatt ma tendejt lives, exercises xejn. Allura sakemm lajt ġejt, imma kif wasaltaw rajt atmosfera vera sabiħa, kulħadd qisu familjari, kulħadd laqani, taf kif. Allura bdejt il-posti isma' jiena waħda minnhom dawn, taf kif mhux fejn ġox iġġieldu tara kulħadd. U tibda tħossok inferiori. Ħassejt li tajba mill-ewwel. L-ewwel ġurnata nifhem batejt. Batejt għaliex bdejt ta' nifsi, bdejt stordi, imma eventwalment training kelli ħafna jmuna, bdejt tiggwidani xi nagħmel dak il-ħin u hekk. U ħassejt li tajba, ġifieri fis-sens dejjem inħoss jisma' mela billi fallejt l-ewwel darba naqra taf kif kapaċi hawn min jieħu ħsiebi kapaċi jkompli. U bit-tieni darba mbagħad li hemm dejjem inħoss kambjament kważi mill-ewwel. Anke fin-nifs. Fil-fatt anke jien nagħmel personal training, dejt nagħmel kollu, dejt inħossni iktar b'saħħti, iktar ma nagħmel, iktar ma naħdem, dejt is-saħħa tiġġejja lura. Jkun dejt inħossni vera tajba. Ikollu tkellimna fuq bidliet li forsi bdejt tara, apparti dawk li anke kont tħoss. X'ibdejt tara differenti, Joseph? Mela, ovvjament, min beda jara li beda jisma' għat-tonqos taf kif, allura bdejt ikun pjaċir, to be honest. Dejjem nieħu gost anke nilbes ċertu ħwejjeġ. U jekk li. Tajjeb. U ovvjament inħarsen nara bdejt L-appell tiegħek kemm qed jagħmel dan il-video, Joseph, illi forsi qed iwassu x-xewqa li jibdew jinbidlu. Naf li ħafna minnhom ukoll qed iwassu l-bżonn, isma' wasal il-bżonn li nibidel. U li forsi qed jikkunsidraw options differenti. Għalfejn inti
forsi jew il-pariri li għaslu għal better life. Mela, l-ewwel ħaġa is-support kontinwu. Għaliex ngħidu kif inhi mhix faċli li tibdel il-lifestyle f'daqqa waħda kif tiekol u tagħmel exercise. U kelli support ġifieri tim tiegħek kontinwu li vera jiġifieri fejn momenti fejn forsi kien hemm dawk il-momenti żgħar li dejna taf tixi ftit qalbi bdejt iħossni isma' m'iniex waħdi taf il-nutritionist kienet tgħinni ħafna anke mod li kienet tiggwidani x'niekol. U ovvjament nirrikomanda għaliex is-support qed ngħidlek huwa importanti. Jien naħseb għalija kien wieħed mill-iktar affarijiet importanti. L-atmosfera familjari, l-interess holistiku, jiġifieri minnkom lejna dak kien ukoll għaliex ċertu diffikultajiet issib min kien batlek messaġġ pereżempju is-moment wara ċejna taf kif allura tgħid xi ħaġa pożittiva ħafna. Ħaġa oħra x'qed insemmi għal min forsi bħali jiena mbagħad it-tajjeb. U minn minnu sirt naf li fil-fatt minn hemm dejjem intefaħ, to be honest, għandi slow thyroid u kont naħseb, kulħadd kien jgħid jisma' jekk inti għandek slow thyroid aċċetta lilek innifsek kif inti għax m'intix tilqa'. U mhix veru. Ġifieri. Illum nikkonferma li mhix veru. Dejjem nappellaw anke wkoll li tieħed il-medication. Medication uħodha Għax huwa mhux bħal. qabel kont uħodha wkoll il-medication jiġifieri. Imma xi ħaġa li għax nismaħa ħafna minnhom bħali jgħidlek isma' jien għandi thyroid speċi slow thyroid allura jekk naċċetta lili nnifsi kif jien. Mhux il-każ. Dan l-appell illi nafsu li ħajdoq minnejn ħafna nies, ħanajlek grazzi u prosit Ġosett. Ħanippreżentalek ftit bħala kif qed ngħidu waħda mill-parteċipanti illi kellna illi inti wkoll il-ħadd ċertu goals. Ħanippreżentalek id-deposit illi inti kont investejt fil-programm. Ħalli issa apparti minn iżżomm ir-riżultati li ġibt kif jiena diġà naf li inti qed tkompli tużhom u tkompli tibni fuqhom dak prosit tassew, inti wkoll ħajkollok lura id-deposit tiegħek biex ngħidulek grazzi u prosit għal mis-saħħa tiegħek dan il-video u tal-messaġġ tiegħek ukoll nafu li ħafna nies ħajbdew jibdu ħajjithom anke grazzi għalik. Biex prosit Ġosett.